Nappellalkom biex tobdu r-regolamenti għaliex aħna naħdmu rajtu naħdu pjaċir li tirringrazzjawna, ma l-iktar ringrazzjament ittulna mill-parteċipazzjoni tagħkom biex din l-imxija b'xi mod jew ieħor innaqsuha fl-aħħar mill-aħħar nirbħuha. Dan kien l-appell ċar ta' Johan Briffa, ħaddiem fil-qasam tas-saħħa, li sostna li permezz ta' sforz kollettiv biss nistgħu nelbu din l-isfida tal-pandemija li laqtet lid-dinja kollha. Is-Sur Briffa tkellem ma' dan l-istazzjon wara messaġġ skiet fuq il-profil tiegħu fuq Facebook li fih qal li huwa japprezza lil poplu Malti juri l-apprezzament tiegħu lejn il-ħaddiema li jaħdmu qatih biex tiġi kontrollata l-pandemija f'pajjiżna. Madankollu dan l-apprezzament m'għandux jintbera biss permezz ta' ċabċib u ringrazzjament, iżda billi kulħadd jimxi mal-miżuri tas-saħħa. Is-Sur Briffa appella wkoll biex in-nies ma jwaħlux f'dak u fl-ieħor, iżda talab biex kulħadd jagħmel il-parti tiegħu. Il-ħaddiem fil-qasam tas-saħħa li jaħdem mas-servizz tal-ambulanza li jwasslu pazjenti li jkunu pożittivi bil-COVID-19 lejn l-isptar Mater Dei appella għal prudenza fl-osservanza tal-miżuri tal-awtoritajiet tas-saħħa. Naħseb li n-nies qegħdin jafdaw wisq, qegħdin jafdaw fis-sens li pereżempju kollegi tax-xogħol fl-imkien qegħdin jafdaw ħafna xulxin, anke familji li mhumiex tal-istess residenza. Jafdaw xulxin, ħbieb, ġirien, qed immorru f'ħafna postijiet aħna fejn jkun hemm ammont sostanzjali ta' nies jaħdmu. U tinduna li jafdaw xulxin għax anke l-mask li ġifieri niżluhom taħt imnierhom.